Pajjiżna għandu bżonn jibda jippjana qabel il-ftit art li għandna tibqa' titqassam, iddikjara dan il-peritu professur Alex Torpiano f'kummenti lil Net News u kienet jirreaġixxi għall-aħħar kontroversja relatata mal-art f'San Ġiljan li l-gvern għadda lil grupp li jmexxi l-Korintja bi frazzjoni tal-prezz tagħha. Fil-parti tal-ippjanar qabel ma naslu fil-sitwazzjoni fejn nagħmlu kontratti għal proġetti għax din hija sitwazzjoni li qed tibda tiġri. Ikun hemm commitments kontrattwali ma' żviluppaturi u mbagħad tmur għand l-ippjanar wara li tasal dak l-istat. Ma naħsibx li dik hija sistema kif taħdem. Il-perit Torpiano jinnota li pajjiżna għandu nuqqas kbir ta' art u li din ir-riżorsa qed issir dejjem aktar skarsa. Jiddikjara li fid-dawl ta' dan ikun jagħmel aktar sens li l-art li fadlilna tintuża bħala riserva għal meta niġu bżonna u b'mod strateġiku. Jinnota li la darba l-ekonomija ta' pajjiżna diġà sejra tajjeb m'hemm l-ebda loġika wara raġunament tal-gvern li titqassam l-art biex tikber l-ekonomija. U minkejja li l-grupp IHI li jmexxi l-Korintja qed jgħid li m'għandu l-ebda intenzjoni li wettaq reklamazzjoni tal-art biex jibni fejn illum hemm il-baħar, il-professur Torpiano jinnota li madankollu l-grupp m'offrix li jċedi r-reklamazzjoni tal-art mill-kuntratt. Il-gvern għalfej qed jidħol għalfej idaħħalhom dawn il-klawżuli. Hekk wara kollox land reclamation anke bil-liġi Ewropea titgħaddi minn ċertu proċeduri, ċertu proċessi. Dwar ir-reklamazzjoni tal-art, il-grupp IHI jiddikjara li din hija xi ħaġa komuni li wieħed isib fil-konċessjonijiet, iżda tħassibu li jekk grupp ieħor jieħu din il-konċessjoni jista' jibdel femtu jiżviluppa anke ż-żona tal-baħar. Dan apparti li din il-klawżola tagħmel l-art aktar attraenti li kieku l-grupp ikun jixtieq ibih il-konċessjoni tiegħu. Fir-realtà anke jekk bħalissa xi ħadd jgħid jiena m'għandix interess li nuża, però għandi dak id-dritt, il-qoddim nista' nbiegħu dak id-dritt għax huwa tiegħi. Ġifieri ma naħsibx li hija risposta adekwata fuq il-problema tal-land reclamation. Naħseb idu nkunu ċari Malta hekk hux land reclamation huwa permess jew mhux permess u fej qabel ma jidħlu l-affarijiet fil-kuntratti. Fid-dawl ta' dan din l-art ħelwa li l-professur Torpiano huwa membru tal-kumitat tagħha tistaqsi wkoll l-awtorità tal-ippjanar biex tiċċara xi kriterja se tadotta biex tevalwa l-proposti li jaslula la darba sissa m'hemm l-ebda pjan holistiku għaż-żona. Il-fatt li l-master plan li ġiet proposta xi żmien ilu falliet ma jfissirx li m'hemm bżonna, anzi l-istess dokumenti ta' preparazzjoni għal master plan kienu jindikaw illi bil-policies attwali se jkollna konfużjoni. Qed tistieden ukoll il-gvern biex jiċċara eżattament x'ippermetta fil-kuntratt lil grupp IHI u x'qed iqis li huwa aċċettabbli jew le.